Ingħataw il-ħelsi mill-arrest il-5 persuni li qed jiġu akkużati bil-qtil involontarju ta' Jean Paul Sofia bil-5 li huma jwieġbu mhux ħatja. Filwaqt li d-difiża appellat sabiex il-koll jingħataw il-libertà proviżorja, il-prosekuzzjoni baqgħet tisħaq kontra minħabba fost l-oħrajn il-biża ta' li jaf jinħoloq fil-pajjiż. Minkejja dan il-Maġistrat Natasha Galje Xiberras ħelsithom mill-arrest taħt diversi kundizzjonijiet. Il-qorti saħqet il ħadd minnhom ma jista' jagħmel kuntatt ma' u għandhom jiffirmaw l-assa darbtejn fil-ġimgħa. Dan apparti li ħallsu 15,000 euro depożitu u garanzija personali ta' 25,000 euro. Min barra Diana Jovicevic illi ddepożitat 5,000 euro u garanzija personali ta' 15,000 euro. B'kollox hemm 26 akkuża fil-konfront tal-5 persuni u f'waqtiet l-imputati huma akkużati separatament. Il-5 li huma jinsabu akkużati li fit-3 ta' Diċembru b'nuqqas ta' ħsieb, bit-traskuraġni u b'nuqqas ta' ħila fil-professjoni tagħhom ikkaġunaw il-mewt ta' Jean Paul Sofia u kkaġunaw ġrieħi fil-konfront ta' 5 persuni oħrajn. B'din l-akkuża iġġor magħha pina massima ta' 10 snin priġunerija. Il-perit Adriana Zammit tinsab akkużata fost l-oħrajn li fl-istess jum u fix-xhur ta' qabel naqset milli teżegwixxi xogħlijiet fuq dan il-bini f'konformità mal-aħjar prattiċi fl-industrija. Matthew Schembri jinsab akkużat fost l-oħrajn illi bejn April u Mejju tas-sena 2020 wettaq falsifikazzjoni ta' firem rigward dan is-sit f'Kordin u għamel użu minn att kitba jew skrittura falsa. Matthew Schembri, Kurt Buħaġar, Milomar Jovicevic u Diana Jovicevic jinsabu akkużati fost l-oħrajn li naqsu milli ħarsu s-saħħa u s-sigurtà tal-impjegati tagħhom kif ukoll il-persuni kollha li setgħu jiġu affettwati bix-xogħol tagħhom. Intant, apparti l-kompilazzjoni li issa se tibda fil-jiem li ġejjin u mistenni li dal-waqt tibda wkoll inkjesta pubblika illi ssejħet wara insistenza tal-familja taż-żagħżugħ, diversi NGOs, professjonisti u akkademiċi kif ukoll bis-saħħa tal-pressjoni li saret mill-Partit Nazzjonalista.